Il-kumpanija Across Limits promoviet l-opportunitajiet li toffri l-Unjoni Ewropea fil-qasam tar-riċerka u innovazzjoni lil klijenti li għandha madwar l-Ewropa kollha. Dawn jinkludu negozji akademiċi u anke gvernijiet ta' pajjiżi. Il-kumpanija ilha bbażata Malta 20 sena u timpjega 11 il-persuna f'pajjiżna u bosta esperti minn pajjiżi oħra. Ħafna mill-klijenti tal-kumpanija jinsabu fin-naħa ta' fuq tal-Ewropa li qed ifittxu biex jikkollaboraw ma' pajjiżi fin-nofsinhar tal-kontinent. Il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici żar l-uffiċini ta' din il-kumpanija u sostna kif l-innovazzjoni hija l-mutur li tmexxi l-pajjiżna u l-bqija tal-Ewropa lejn il-futur. Ġejna nżuru kumpanija bbażata fin-naxxar illi ilha għal dawn l-aħħar 20 sena tgħin biex kumpaniji, aġenziji, azjendi u anke gvernijiet ikunu jistgħu jieħdu opportunitajiet li hemm fil-qasam tar-riċerka u l-innovazzjoni u jagħmlu differenza fuq livell Ewropew. Aħna kommessi noħolqu ekosistema robusta ta' innovazzjoni għax nemmnu li hija l-innovazzjoni li ħattejjeb il-futur ta' pajjiżna u tal-kontinent Ewropew. Fost il-proġetti li Across Limits hija involuta fihom hemm il-proġett Robotika Edukattiva għax-Xjenza, it-Teknoloġija, l-Inġinerija u l-Matematika. Id-direttur tal-kumpanija Angel Giuliano spjegat kif dan huwa mmirat biex jattratta l-istudenti lejn l-oqsma tax-xjenza u t-teknoloġija. Sostniet kif mill-5,000 student Ewropej li jagħmlu parti minn dan il-proġett hemm 900 minnhom minn Malta. Illum ukoll illi qed jiġi llonċjat l-European Innovation Council fejn jiena in-National Champion, aħna qegħdin hawnhekk anke biex ngħinu azzjendi pubbliċi, privati, profit u non-profit illi huma jieħdu l-innovazzjoni ġewwa l-organizzazzjonijiet tagħhom u jkomplu jimpruvjawhom.